Ġie inawgurat investiment favur il-komunità ta' Birżebbuġa Aquatic Club kif dan ġie mgħammar b'sistema moderna ta' heat pumps u b'koperatura ġdida għall-pixxina biex l-ilma jinżamm f'temperatura adattata. Dan se jippermetti lill-atleti lill-membri tal-klabb u lir-residenti taż-żona biex jagħmlu użu mill-faċilità matul is-sena kollha. Il-Prim Ministru Robert Abela li inawgura l-proġett sostna kif l-investiment jixed l-impenn kontinwu tal-Gvern li jimplementa proġetti ta' kwalità fil-qasam sportiv u għal-ġid tal-komunità. Dr. Abela nnota wkoll kif dan il-proġett mistenni jġib benefiċċji finanzjarji sostanzjali għall-klabb li s'issa kien ikollu jħallas biex juża pixxini oħrajn fix-xitwa. Il-Prim Ministru saħaq kif dan kollu jimxi id fit ma' inizjattivi oħrajn li qed jieħu l-Gvern f'din il-lokalità bħal dak ta' riġenerazzjoni tal-promenad li se jitwettaq b'investiment ta' 12 miljun euro u li mistenni jibda fil-bidu tas-sena d-dieħla. Jakkumpanja lill-Prim Ministru għal din l-okkażjoni kien is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia.